L-Infrastructure Malta bdiet bit-tieni fażi ta' proġett biex tibni mill-ġdid il-breakwater l-antik u l-mollijiet li hemm biswitu fil-parti ta' ġewwa tal-Bajja ta' Witilajn. Dan tħabbar waqt żjara fil-post mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia. Huwa spjega li dan il-proġett ta' 1.9 miljun euro beda s-sena l-oħra bil-bini mill-ġdid ta' 140 metru ta' mollijiet tul triq San Ġorġ rib il-Knisja Parrokjali max-xatt fit-tramuntana tal-Bajja. Dan ix-xogħol kellu jsir minħabba li l-pedamenti tagħhom kienu tmermru bil-ħbit tal-mewġ għal 20 ta' snin u anke b'riżultat li l-uċuħ tal-konkos kienu xaqqu tħafru. Fl-aħħar snin partijiet minnhom ċedew u waqgħu fil-baħar. L-Infrastructure Malta reġgħet bniet dawn il-mollijiet b'disin ġdid u aktar sigur bħajta lil uħ tal-mewġ biex jipproteġi lil dawk li għaddu bil-mixi u l-binjiet tal-madwar mill-qilla tal-baħar. One News tkellem mal-Perit Ġenis Borġ li hija l-kap tat-taqsima marittima fih dan Infrastructure Malta. Hija spjegat f'aktar dettall ix-xogħol li se jkun qed isir f'din il-fażi. Issa bdejna il-fażi li bdejna nkissru ħalli nkunu nistgħu mbagħad nibdew nibnu bil-pedamenti minn taħt l-ilma u tilgħin il fuq. Għażilna dal-perjodu tas-sena biex nibdew bit-tkissir bil-ħsieb minħabba li ovvjament wara dal-breakwater għaw numru konsiderevoli ta' dajjes u hekk għażilna l-inqas perjodu li jista' jkun ta' problema ovvjament għad-dajjes l wara li jiġarbu ħsara minħabba li nkunu neħejnilhom il-protezzjoni. Hija semmit ukoll in-numru ta' proġetti li saru fl-aħħar snin f'Marsa Skala b'investiment ta' 6.3 miljun euro. Għamilna il-mollijiet pratikament kollha ta' San Tomas, jiġifieri San Tomas hemm kollox ġdid issa, hemm it-tlet jetties u hemm il-mollijiet li jaqduhom. Mbagħad hawnhekk f'Marsa Skala bdejna min-naħa ta' fejn hemm il-klabb tal-water polo u bdejna deħlin il-ġewwa. Jiġifieri saru numru ta' mollijiet żgħar u mbagħad sar il-molli l-kbir li jmiss ma' dal-breakwater. Min-naħa tiegħu il-Ministru Aron Farrugia qal li dan l-investiment għal ristrutturar ta' dan il-breakwater se jgawdu minnu kemm dawk li għandhom id-dajjes kif ukoll l-għawwiema u dawk kollha li jiffrekwentaw iż-żona bil-mixi. ħajgawdu minnu mhux biss in-nies li jimxu dawn naħat imma l-jom ukoll ovvjament il-bastimenti kif ukoll id-dajjes li jorbtu hawnhekk allura ħajgawdu mix-xogħlijiet ġodda tal-breakwater u l-mollijiet infishom. Jekk it-temp jippermetti naraw li fl-Infrastructure Malta nlestu x-xogħlijiet sal tmiem din is-sena.